Insellmilkom. Illum l-erba' 23 ta' Marzu nilqakom għal qudiesa u r-Riżarju mmexxija minn Dun Hector Xerri li din is-sena jagħlaq 29 sena saċerdot. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jumejn ilu bdejna l-istaġun sabiħ tar-rebbija. Inħobb inqabbel iż-żmien tar-Randan bħala ir-rebbija għar-ruħ tagħna, fejn ir-ruħ tagħna tieħu spinta ġdida, tgħix ħajja ġdida, u dan nagħmluh permezz ta' smigħ tal-kelma ta' Alla, permezz tal-karità u l-penitenza. Illum il-mulej fl-ewwel qari jgħidilna agħti widen. Tolbu l-mulej biex dan iż-żmien ikun għalina l-kull żmien fejn nagħtu widen għall-kelma tiegħu li ġġib differenza fil-ħajja tagħna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misterja qaddisa. Int li lqajt bimħabba kbira l-indiema ta' San Pietru, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem fuq is-salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li bil-ħarsin tar-Randan nikbru fil-erf u li tajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nitrażnu bħajja qaddisa li nagħtaw lilek b'qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: U issa, Iżrael, għatu widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u titħlu teħdu l-art li se jagħtikom il-mulej, Alla ta' missirijietkom. Araw, jien għallimtkom liġijiet u ordnijiet kif ikkmandani l-mulej Alla tiegħi biex tagħmluhom sewwa fil-pajjiż li fih se tidħlu biex ikun tagħkom. Ħarsuhom u għamluhom għax hekk tidhru għarrief u waqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr il-ġens kbir. Għax liema ġens huwa kbir li għandu l-Allatek qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna, il-mulej Alla tagħna kull xejn insejħulu. Jew liema ġens huwa kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qed nofrilkom illum jien. Biss iftaħ għajnejk u qgħod attent ħafna lik innifsek li ma tmurx tinsa l-ħwejjeġ rajt b'għajnejk.
tħallihomx iwarbu minn qalbek tul il-jiem kollha ta' ħajtek, imma allimhom lil-uliedek u lil-ulied uliedek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirek ġewwa fik l-uliedek. Flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu, bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Jibgħat is-silġ bħas-suf, ixerred bħarmiet il-ġlata. Flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu, lil ħadd marraf id-digriti tiegħu. Flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti. Jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art, anqas li żarittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewwiet. Imma min ħarishom u jgħallimhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm il-darba meta Alla ikellem il-poplu tiegħu kif smajna fl-ewwel qari, nieħdu l-impressjoni li Alla qiegħed jikmanda. Imma dak li jidher bħal kmand huwa stedina. Meta kif smajna fl-ewwel qari jgħid lill-poplu agħti widen, jiġifieri isma' minni. Meta jgħidilhom ħarsu l-kmandamenti u għamluhom. Jgħidilhom iftaħ għajnejk. Jgħidilhom oqgħod attent. Dan huwa kollha stediniet li l-mulej qed jagħmel lill-poplu tiegħu u lil kull wieħed u waħda minna li qegħdin ngħixu għal darb'oħra dan iż-żmien għażiż u qaddis tar-Randan. U dan hu li jwassalna biex ngħixu u nifhmu aħjar il-kelma ta' Ġesu fl-Evanġelju li għaddu kemm tħabbrilna issa. Meta Ġesu jgħid xejn taħsbu li ġejt inwaqqa l-liġi jew il-profeti. Jien ma ġejtx biex inwaqqagħhom, iżda biex inwassalhom għall-milja tagħhom. X'inhija il-milja tal-liġi u l-profeti? Hija l-imħabba li aħna
ġurnata wara l-oħra mistednin ngħixu u ngħixu aħjar. L-imħabba li tfisser rispett f'kull ċirkustanza hi x'inhi. Li tfisser allura espressjoni tal-maturità tagħna, il-mod kif inġibu ruħna bejnietna, ikunx ikun il-każ fil-familji tagħna, fil-post tax-xogħol, fis-soċjetà tagħna, fil-pajjiż tagħna, li aħna allura ngħixu din l-imħabba li tfisser rispett, li tfisser maturità. U għalhekk iż-żmien tar-Randan ikompli jagħmel sens għalina ninsabu fejn ninsabu. Ir-Randan huwa għalina żmien ta' grazzja, żmien ta' smigħ tal-kelma li aħna nagħtu widen. U għalhekk dan iwassalna biex tassew nagħmlu tagħna il-kliem li smajna illum fil-versett ta' qabel l-Evanġelju. Il-kliem tiegħek Mulej huwa spiritu u ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Wara smajna l-kelma tal-Mulej ejjew issa nofru t-talbit tagħna, it-talbit tal-komunità Nisranija. Nitolbuk Mulej Missier Qaddis għall-Papa Franġisku biex intagħtih l-għajnuna kollha li għandu bżonn. Nitolbuk biex iż-żjara tiegħu fostna tħalli il-frott, il-ġid spiritwali u pastorali li l-koll nixtiequ. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għall-poplu Nisrani kollu biex iż-żmien tar-Randan ikun għalina żmien ta' grazzja, żmien ta' smigħ tal-kelma, żmien ta' konverżjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal daw kollha li għandhom xi anniversarju importanti fil-ħajja tagħhom jew li qed jalqu sninu f'dawn il-ġranet biex inti tberikhom u tagħtihom il-ġid kollu li jixtiequ. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal paċi fid-dinja, kull fejn hemm il-gwerra, speċjalment fl-Ukrajna, biex inti Mulej tmiss il-qlub tal-mexxejja, tmiss il-qlub ta' dawk li għatu l-parir lill-mexxejja biex tinstab soluzzjoni paċifika. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li jinsabu waħedhom, il-morda u dawk kollha li qegħdin ibatu biex fik Mulej jsibu il-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ilqa' Mulej Missier Qaddis dawn it-talbiet li aħna ressaqna u ħafna talbi oħor li hemm fil-qalb tagħna. Għatina l-grazzja Mulej biex matul dan iż-żmien tar-Randan inkunu aktar qrib tiegħek u nagħtu widen għall-kelma tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' Mulej it-talb u l-offerti li l-poplu tiegħek qiegħed jagħmillek. U biet minn kull awġ lilna li qegħdin niċċelebraw il-misteri tiegħek.
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. O Alla missier li tista' kollox, bibnek Ġesu Kristu Sidna inroddulek ħajru nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwim bejniethom. Aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek iqanqal il-qlub biex dawk li kienu għedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha ifittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew x'għandu l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġie fostna f'ismek. U l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, lit li int tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna is-sliem tiegħek. O Alla, missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina, nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi u waqt li xandar l-ħnina tiegħek taħli d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew b'sama tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallinna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis, nitolbuk il-qana l-koll ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna u madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija Omm Alla, ma' żewġa San Giuseppe u mal-qaddisin kollha,
Hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna tnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek. Eħlisti miħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Qaddisna mulej b'dan l-ikel tas-sema li ħadna u żommna l-bogħod minn kull għerq biex ikun jistħoqilna kull ma inti wegħdna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbir kull mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Qabel intemmu l-qudiesa tal-lum, ninfurmawkom li nhar il-ġimgħa li ġej 25 ta' Marzu il-Knisja f'Malta se tingħaqad mal-intenzjoni tat-talb tal-Papa Franġisku fit-talba ta' konsagrazzjoni tar-Russja u l-Ukrajna lill-qalb imqazza ta' Marija. Dakinhar fil-għaxija fis-6:45 fil-Knisja Parrokjali ta' Marija l-Unzjata f'Ħalbalzan se jkun hemm ir-Rużarju talba ta' konsagrazzjoni li se jitmexxew mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Wara fis-6:30 l-Isqof Awżiljarju se jiċċelebra qudiesa fis-Solennità ta' Marija l-Unzjata. Kulħadd mistieden jattendi u jitlob għal paċi fid-dinja. Grazzi tal-innaqtu magħna l dan il-mument ta' talb, tistgħu segwu t-talba ta' Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobisna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
Ħobisna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la daħannix fit-tġrib istehlisna mid-deni għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tġrib istehlisna mid-deni għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana għammin. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru ta' tbatija
meta Sidna Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma l-affra mill-ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlista mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma l-affru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulejmijak
miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa tama tagħna slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjonijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru minn ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. All-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Om Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni
inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna il-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.